كهنسنا صارت لي جربنا في دنوب تخلصني شمولي فوق لي موتي هين صالحتي هتوليدك ضيفني ونضفنا ميد بيات هارونا صابيش نيشو على ديم صافي Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Li noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-rwieħ ta' Rita, Giuseppe u Franġisku Formosa. Ħuti illum il-ġimgħa fil-5 ġimgħa tar-Randan niċċelebraw b'devozzjoni il-festa ta' Marija Addolorata. U dan nagħmluh biex hekk li issa nidħlu biex ngħixu il-ġimgħa nqazza, Marija nitolbuha tkun magħna biex tenna nifhmu sa fejn twassal l-imħabba tal-Alla għalina. Marija Addolorata mhijiex il-mara id-disprata, imma hija il-mara wieqfa ma' ġenb bina li huwa msallab li miegħu taqsam fid-dbatija. Imma b'qalba kollha tama għax taf li s-sagrifiċċju ta' bina jiswa is-salvazzjoni ta' kull bniedem. Ejjew għalhekk aħna wkoll li ħaniċċelebraw l-Ewkaristija. L-Ewkaristija hija s-sagrifiċċju ta' Kristu għalina. Ejjew aħna wkoll nitolbu il-mulej biex jaħsilna ħtijietna bil-maħfra u l-ħniena tiegħu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. U Alla, fil-ħsieb moħbi tiegħek, inti rid ittemm il-passjoni ta' ibnek Ġesu Kristu fil-membri tiegħu imġarbin bin-niket tal-ħajja u minn lem bla qies. Kif rid li l-om imnikta ta' ibnek tieqaf ma' ġenb is-salib tiegħu waqt li kien imut. Hekk għati lilna biex bħala aħna dejjem nieqfu maħutna fit-tiġrib tagħhom, ħanuruhom imħabbitna u nkunu ta' faraġġ għalihom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jekk Alla huwa magħna, min jista' jkun kontra tagħna? U li janqas lill-Ibnu stess ma' ħafira, imma ta' għalina l-koll, kif ma jagħtiniex ukoll kollox miegħu. Min se jakkuża l-magħżulin ta' Alla? Alla stess u dak li jiġġustifikahom. Min se jikkundannahom? Kristu Ġesu li miet jew aħjar qam mill-imwiet u jinsab fil-lemin ta' Alla u li jidħol għalina? Min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? It-taħbit, id-dwejjaq, il-persekuzzjonijiet, il-ġuħ, l-era, it-tiġrib,
ix-xapla bħalma hu miktub. Minħabba fik il-jum kollu jikkundannawna għal-mewt, jodduna bħal naċ għal-qatla. Imma f'dan kollu, aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax jiena żgur li l-mewt u l-ħajja, l-anġli u l-qawwiet, l-żmien ta' issa u l-ġej, l-seta, l-oli, l-anqos il-font u ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla għalina li deret fi Kristu Ġesu Siedna. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien fil-hemm tiegħi mulej sejjaħt, fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Inħobbok mulej qawwa tiegħi, il-mulej blata tiegħi, fortizza u ħellies tiegħi. Alla tiegħi, sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi, qawwa ta' salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Flimkien fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Imwieċ tal-mewt ħakmuni, widien tal-biża werruni, ħbula ta' imwieċ dawruni, ġbiek tal-mewt inqaleb fuqi. Fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Ġew fuqi f'sija ħażina, iżda l-mulej waqaf miegħi, ħariġni l-barra fil-wisa, ħelisni għax lili iħobbni. Fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Gloria u tifħir lilek Kristu, gloria u tifħir lilek Kristu. Il-Verġni Mqadsa Marija, Sultana tas-sema u sit id-dinja, kienet wieqfa imbikkija ma' ġenb is-salib ta' Siedna Ġesu Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Gloria lilek mulej. Kien hemm wieqfa ma' ġenb is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxieplu li kien iħobb, wieqaf ħdejja qal lill-ommu, Mara, hemm hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxieplu, hemm hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxieplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej it-tifħir lilek. Ħuti, illum f'din il-festa hekk għażiża għalina il-poplu ta' Malta u Għawdex, għandna ittra interessanti tal-isqof tagħna amministratur Mario Grech. Kull laxqa tifret l-imramma, id-djoċesi ta' Għawdex u il-COVID-19. Eżjes. Illum il-ħarsa tagħna tistrieħ fuq iġbija tad-doluri. Marija hija addolorata għax refet ftejt mis-salib ta' bina Ġesu. Bħalma Marija ma kienx taf tibqa' gallerija quddiem id-dbatija ta' Ġesu, hekk ukoll aħna ma nistgħux nibqgħu indifferenti quddiem il-passjoni li għaddej minna il-bniedem minħabba l-mixxija tal-COVID-19. Xieraq li bħad-doluri nerfgħu ftit mill-pejs ta' bħalissa. Quddiem din l-emerġenza dinjija u nazzjonali, aħna grati lejn l-awtoritajiet ċivili li qed jiddedikaw riżorsi umani u finanzjarji
u qed jieħdu miżuri biex kemm jista' jkun inrażnu il-mixxija u jfiqu lil min ittieħed. Għal dan in-għan in-nazzjon fetaħ is-senduq għalina. Missjuq minn dan is-sens ta' nazzjon, imma iktar u iktar mill-karità nisranija, imsaħħaħ mill-eżempju ta' xi żgħażagħ li qaluli li jekk f'dan il-mument hekk diffiċli għal kulħadd, taf b'xi ħadd li huwa veru fil-bżonn, ejdilna. Aħna lesti li ngħinuh mingħajr ma jkun jaf kemm finanzjarjament u kemm b'affarijiet oħra. U wara li smajt il-parir favorevoli ta' xi saċerdoti, nagħmel appell biex bħala Knisja f'din il-gżira Awċija indaħlu idejna fil-but u nagħmlu offerta ġeneruża biex nixtru ventilator li nagħtuh lill-awtoritajiet tas-saħħa ħalli jpoġġuh għas-servizz tal-pazjenti Awċin. Qed nieħu din l-inizjattiva biex nagħtu l-appoġġ tagħna lill-awtoritajiet tas-saħħa li qed jagħmlu minn kollox biex isalvaw il-ħajjiet. Hemm min jaħseb li l-Istat għandu xi bir bla qiegħ, dan mhuwiex minnu. Kif jgħid il-qawl tieħu bla ma trott is-swar tħott. B'dan il-ġest ta' solidarjetà ma' dawk ħutna li huma friskju, aħna li normalment nirċievu ħafna mill-Istat, f'din il-qagħda hekk prekarja u delikata nixtiequ nagħmlu din l-offerta simbolika, konvinti li jekk intaffu ftit mill-ispiża enormi li qed issir fil-qasam tas-saħħa, l-Istat ikollu aktar xi qassam foqsma soċjali oħra. L-ossiġnu li permezz ta' dan l-istrument se jingħata lill-pazjent inqusuh qiegħed jingħata lil Kristu. Niftakru li kien Kristu innifsu li qalilna, ejjew imberkin minn missieri, ħudu b'wirtakom is-saltna li tħejjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont teri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu iżżuruni. Ma dawn wieħed jista' jżid, kont marit fis-sodda, qed nifga u bl-istrument li tajtni entni nerġa' nieħu n-nifs. Sa minn meta faqqet din il-mixja, aħna s-saċerdoti ippruvajna nagħtukom in-nifs billi nweżnukom bit-talb u nfarġukom bil-kelma ta' Alla. Illum nixtiequ litteralment ngħinu lil min qiegħed jinqatalu n-nifs biex jimla il-pulmuni bin-nifs. Għalhekk nagħmel sejħa lis-saċerdoti tad-djoċesi tagħna biex nimpenjaw ruħna li kull wieħed minna jagħmel il-kontribuzzjoni ta' mhux inqas minn 100 euro f'dan il-fond biex jinxtara ventilator li huwa stmat li jiswa madwar 50,000 euro. Nitlob lill-kappillani, lill-retturi, lill-konventi u lill-iskejjel tal-Knisja f'Għawdex u lill-laqdiet reliġjużi biex mill-kaxxa komuni tagħhom jagħmlu l-istess. Nappella lill-insara ikunu ġenerużi u jagħtu sehemhom f'din l-inizjattiva. Kulħadd skont inqies tiegħu, min jiflaħ ftit jagħti ftit, min jiflaħ ħafna jagħti ħafna. Din il-kriżi tista' tfaqqarna materjalment, imma mhux se jirnexxielna tfaqqarna mill-imħabba. Ftit jiem oħra se nkunu fil-ġimgħa mqazza, jiem li fihom niftakru li Alla hekk ħab lid-dinja li tal il-libnu il-waħdieni
biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Minkejja li dawn huma żminijiet ta' ħafna inċertezzi, ħan irreċiprokaw din l-imħabba billi nuru ftit imħabba mal-proxmu tagħna. Bl-interċessjoni ta' Marija Addolorata nitlob fuqkom il-barka kotrana ta' Alla. Mogħtija illum il-ġimgħa 3 ta' April sena 2020 festa tad-Duluri. Mario Grek, amministratur apostoliku għal Għawdex. U għalhekk nixtieq eżisħuti, tom tafu li s-santwarju qed ikun miftuħ bejn id-9 ta' filgħodu u l-11 u nofs, kif ukoll bejn l-4 u l-5 u nofs ta' wara nofsinhar. U għalhekk min irid jagħmel xi offerta biex jinxtara dan il-ventilator hekk prezzjuż u importanti, jista' jitfa' l-offerta tiegħu fal-artal tal-ġenb fejn hemm il-qalb tal-ġenerożità. Biex hekk dak kollu li intom tpoġġu f'din il-qalb jingħata lid-djoċesi biex jinxtara dan il-ventilator li kif għalilna l-isqof jiswa 50,000 euro li mhijiex somma ċkejkna. Jistgħu wkoll jitpoġġew id-depożitu direttament fuq il-kont bankarju permezz tal-online banking bl-isem COVID-19, numru tal-kont 354523200032. IBAN MT 91 ABSB 7701 mbagħad għandkom 7 zeros 354523200032. ċert li mintomx se tiftakru dawn in-numri kollha, però dan ħatkunu tistgħu issibuh fuq il-Facebook tad-Djoċesi ta' Għawdex kif ukoll il-Facebook tas-Santwarju ta' Pinu. Min ma jistax jagħmel dan u direttament minn daru jista' joffri il-donazzjoni tiegħu kif qedtilkom fil-qalb li għandna hawnhekk fil-Knisja ta' Pinu, il-qalb tal-ġenerożità, jew jgħaddihom lili jew lill-Fader Dominik. Fiduċjusi fl-imħabba ta' Alla jew aħna wkoll illum inresqu it-talbit tagħna lil Mulej Ġesu bl-interċessjoni ta' Omna Marija. Verġni mbierka, int li kont ma' ġenb is-salib ta' ibnek, illum partikolarment f'dawn iż-żminijiet tinsab ukoll ma' ġenb is-sodda ta' dawk li qegħdin nibatu mill-COVID-19, ta' dawk li qegħdin jaħdmu biex jeqirdu din il-marda. Iqaf magħhom, nissel f'qalbhom il-paċi ta' Kristu. Nitolbu, ismana nitolbuk Mulej. Kristu Ġesu, int tajt ħajtek għalina biex aħna jkollna l-ħajja fik. Fil-hemm tagħna aħna nitolbuk il-għajnuna, kun int li tieqaf magħna u teħlisna, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal tant ommijiet u ġenituri li huma preokkupati minħabba l-għażliet hekk ġenerużi li jagħmlu woliedhom biex ikunu qrib il-marit. Nissel fil-qalb ta' dawn il-ġenituri il-paċi u it-tama tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej.
Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej ixħed tant barkiet fuq il-familji tagħna. Għamel li dan ikun żmien għalina fejn aħna nitalmu tassew inwiżnu l-xulxin u nkunu dejjem aktar qrib ta' xulxin. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Int il-ken tiegħi, int it-tarka tiegħi. Ilqa' dawn it-talbiet tagħna bl-interċessjoni tal-Om tagħna Marija. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li għedin nofrulek, frott id-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej, ilqa' l-offerti ta' din il-familja tiegħek, ibdilhom fis-sagrament tal-fidwa tal-bniedem. F'dan is-sagrament tal-fidwa ħdejn l-artal tas-salib kienet imsieħba bil-qawwa kollha ta' qalba il-Verġni Marija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għaliex int fil-erf tal-providenza tiegħek ridt li jom ibnek tkun wieqfa ħdejn is-salib u hekk ittemm ġbijat tal-imoddi u tagħti xhieda ġdida ta' ħajja. Hemm ħdejn is-salib il-Verġni Marija tiddi bħala Eva l-ġdida biex kif kienet mara li tat sema fid-dnub, hekk tkun mara wkoll li tagħti sema ħajkollha l-ħajja. Hemm ħdejn is-salib laqed bimħabba tahom lil bnedmin imxerda li bil-mewt ta' Kristu kienu reġgħu inġabru flimkien u hekk temmet il-misteru ta' Om Sion. Hemm ħdejn is-salib kienet ġbija tal-Knisja l-arusa ta' Kristu, il-Knisja li qed tikkontempla l-Om Verġni qalbina, iżżomm sħiħa l-kelma li tat lill-arus tagħha, l-ambeżza mit-teddid u lanqas infarka mill-persekuzzjonijiet. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna filoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna filoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla għal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int u salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha, u ettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew aħna wkoll fiduċjusi li tassew il-mulej Alla jisma' it-talba tagħna f'dan il-mumentek jibes aħna nemnu li Alla huwa missier li jilqa' t-talba ta' uliedu u għalhekk ngħidu: missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikun jisħilsa mid-dnub u mimħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu, danu il-ħaruf ta' Alla.
li taħajtu għalina fuq is-salib. Ħejn jindawk li huma mistiedna għall-iklam tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Namlu flimkien it-qarbila tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok biex tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna bir-ran tas-salvazzjoni, fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex l-Ispirtu Paraklitu jimla l-Knisja tiegħek u jsawwa bil-kotra fuq il-ġnus kollha. Għax dak li kiseb Kristu, il-qassis il-kbir tagħna bis-sagrifiċċju tas-salib, waqt li jommu kienet imsieħba fil-passjoni tiegħu, u li jgħix u jsalta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ngħidu flimkien tliet Marijiet lill-Omna Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Spiritu Sant. Nejxu fil-paċi ta' Kristu. Wieqfa kienet imbikkija, l-om ħdejn bina fid-batija, fuq salib imden